bażikament biex wieħed jikkrea forum ta' diskussjoni rigward il-mobility in ġenerali. Il-legat li wieħed irid iħalli huwa li tikkrea iktar awareness dwar dan is-suġġett, illi jibda jsir iktar xogħol fuq dan is-suġġett, mhux għax mhux qed isir ħafna xogħol fuq dan is-suġġett, imma rridu nibdew nikkreaw iktar diskussjoni, nitalmu minn barra, forsi anke nagħtu l-opinjoni tagħna u nagħmlu lil ħaddieħor. Imma l-idea hija li wieħed jikkrea forum for discussion. Meta tgħid xogħol, jiġifieri kemm mill-aspett ta' policy, kemm il-pubbliku ma kif ukoll mill-privat? Iva, imma ma rridux ninsew l-affarijiet li qed jagħmel il-gvern bħalissa, pereżempju fejn jidħol il-rebates li jagħti għal combination electric vehicle. Huma kollha affarijiet li in the long term ħajwasslu biex naslu għall-lan prinċipali li joqsu s-CO2 emissions tul ċertu ammont ta' żmien. L-idea hija li dan is-summit isir b'mod isir ta' kull sena. Ovvjament din is-sena kellna ammont żgħir ħafna ta' ħin biex aħna nkun nistgħu norganizzaw. I think we did a pretty good job so far. Għandna pjanijiet li dan is-summit jiġifieri s-sena d-dieħla jikberu jirdoppja. Għaw kumpaniji barranin li kienu sponsors u partners tal-event. They were very willing to showcase their vehicles waqt l-event. Hija ħaġa tajba għaliex ħafna minn nies preżenti ma kienux jafu l-karozza partikolari kienet elettriku jew ma kienx jew laqas kienu jafu li teżisti. Jiġifieri it was very promising and inviting to see the interest. Li għandna l-BMW minn barra ġew għandna, mhux aħna morna għandhom. It showed the level of interest in the subject.